Ballun nar, żona sħiħa li tredet bis-saħħa tal-esplużjonijiet. Esplużjonijiet li seħħu f'kamra tan-nar fiż-żona tas-Salini fil-limiti tan-Naxxar u li tant kienu qawwija li ħażlu lil bosta li f'dawk il-ħinijiet kienu għadhom id-dar ħerġin għax-xogħol. Il-każ seħħ għal-ħin ta' 6:30 sa 2 filgħodu fil-Kamra tan-Nar tal-Madonna tal-Lourdes San Juan fejn fiha jaħdmu wkoll id-dilettanti tan-nar kemm tal-banda Peace tan-Naxxar kif ukoll dawk tal-Fontana Għawdex. Esplużjoni li mhux biss dwiet mal-pajjiż kollu iżda li ħalliet ħerba fl-inħawi. Fortunatament ħadd ma kien hemm fil-Kamra tan-Nar fil-ħin tal-inċident. Esplużjonijiet li dwew mal-pajjiż kollu tista' tgħid li għajmu lin-nies fil-ħin ta' 6:30 ta' filgħodu u bil-persuni involuti jiġru fiż-żona ta' fejn seħħet din l-esplużjoni. Tajjeb infakru wkoll li kunu ġejjin xi nies sabiex ikomplu jaħdmu n-nar fl-istess ħin illi seħħew l-esplużjonijiet. Uħud illi tkellimna magħhom saħħu illi kieku Alla ħares qatt l-esplużjoni seħħet nofsija wara jista' jkun illi kien ikun hemm xi persuni involuti. Lilin fit-triq kien hemm persuni għaddejjin bil-karozza illi nħażlu meta raw il-ġebel ġej għalihom u kellhom jidħlu wkoll f'xi triq toroq sekondarji waqt illi beda iseħħ dan kollu. Fl-istess waqt ukoll biswiet il-Kamra tan-Nar hemm ukoll xi irtsiezet illi fil-waqt illi sidin ta' dawn l-irtsiezet huma qawwin u sħaħ jidher illi wkoll hemm xi ħsarat u spejjeż. Żewġ irġiel ta' 47 sena u 67 sena li f'dak il-waqt kienu qed jaħdmu fl-Eliq fil-qrib kellhom jingħataw għajnuna medika fil-post kawża ta' ġrieħ ħfief illi sofrew. Intant, bosta persuni li tkellmu ma' Net News spjegaw li l-ħoss kien wieħed tremend. Fil-waqt li oħrajn li jqogħdu fiż-żona San Sitra rrapportaw li l-blast tal-esplużjoni għalhom il-bib ta' barra. Boħrajn jispjegaw li nkisrulhom il-ħġiġ ta' twieqi. Ħsarat notevoli ġew irrapportati fiż-żona tal-Qawra. U s'issa mhux magħruf eżattament il-ħsara illi ġarbu l-irtsiezet li hemm fil-qrib inkluż fuq annimali. Kif kien hemm indikazzjonijiet minn persuni fil-post li sofrow dak li ddeskrivew huma bħala ħerba sħiħa. Il-Pulizija bl-assistenza tal-Protezzjoni Ċivili tal-Forzi Armati ta' Malta u l-istaff mediku baqgħu fil-post sabiex assiguraw is-sigurtà tal-inħawi. Il-Maġistrat ġew mifsud qed imexxi l-inkjesta fil-waqt li l-appell jibqa' biex il-pubbliku jevita ż-żona.